Min Ottubru sa frar li ġej, il-Fondazzjoni Inspire se tagħmel program ta' darba fil-ġimgħa għal persuni b'diżabilità intellettwali u darba fix-xahar għal ġenituri tagħhom jew dawk li jieħdu ħsiebhom. Il-manager tad-Dipartiment tal-Adulti fil-Fondazzjoni Inspire, Lindsay Mejla, spjegat li dan il-programm imsejjaħ Myself, My Body għandu lan li jindrizza diversi aspetti li jiġu mal-iżvilupp tal-bniedem, fosthom l-emozzjonijiet, il-kura personali tal-ġisem u s-sessualità. Per eżempju, l-emozzjonijiet. X'huma t-tipi ta' emozzjonijiet li nesperjenzaw? Kif nesprimuhom? Kif nidentifikawhom? Per eżempju, relazzjonijiet. X'huma t-tipi differenti ta' relazzjonijiet? Per eżempju, x'inhi d-differenza bejn familja u ħbiberija? X'inhi d-differenza bejn ħbiberija u relazzjoni intima? U ħafna topics relatati ma' dawk, per eżempju anke boundaries, imġiba li hija adattata fil-pubbliku, imġiba li hija privata, iktar topics li għandhom x'jaqsmu mal-aspett soċjali tal-bniedem. Lindsay Mejla qalet li r-raġunijiet wara dan il-kors huma li kull min ikun għaddej mill-iżvilupp ikollu ħafna mistoqsijiet u diffikultajiet. Qalet li hu importanti li l-informazzjoni neċessarja f'dan iż-żmien tal-ħajja tingħata wkoll il-persuni b'diżabilità intellettwali u aktar lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Importanti ħafna ħafna li naħdmu flimkien mal-ġenituri jew inkella guardians li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb lill-persuni b'diżabilità. Ir-raġuni hija li aħna bħala l-Inspire Foundation għandna l-informazzjoni u nafu ngħadduha lin-nies li għandhom diżabilità intellettwali. Iżda il-valuri jiġu mid-dar. Aħna l-Inspire Foundation ma nistgħux ngħaddu l-pakkett kollu weħedna, iżda rridu nimxu jitfit mal-ġenituri biex nwasslu l-informazzjoni kollha. Il-Fondazzjoni Inspire qed tilqa l-applikazzjonijiet għal dan il-kors li se jkun bl-aħlas minn Ottubru li ġej.